Il-Ministru Byron Camilleri għadu għat jinjora l-kollox il-kriżi assoluta illi rajna f'pajjiżna matul l-aħħar ġimgħa. Ġimgħa ilu l-General Union ħabbret numru ta' direttivi għall-uffiċjali tal-leża 7 ijiem wara kollox għadu kif kien. Sorsi li tkellmu ma' Net News saħqu li l-affarijiet għadhom ma ċħalqux bl-uffiċjali tal-leża għadhom qed jappellaw għal titjib fil-paga u fil-kundizzjonijiet. Allegatament l-unika proposta li waslitilhom minħa tal-Gvern kienet żieda ta' 13 ċentesmu tal-euro fis-sija. Żieda illi sintendi mhux qed tiġi kkunsidrata bħala waħda xierqa. Għalaqstant id-direttivi għadhom ugwali bħal dawk ta' ġemilu bl-uffiċjali tal-leża li jaħdmu fir-rotot ħadd ma huwa qed iħarrek qed joħorġu bħala pajżana. Ta' filwaqt illi minn 8 uffiċjali jaħdmu fid-Dipartiment tal-Kollużjonijiet, Malta spiċċat topera b'żewġ uffiċjali biss, b'tnejn oħra jaħdmu fl-istess dipartiment fil-Gżira Awċija. Dawn l-azzjonijiet industrijali u tkaxkir tas-saqajn min-naħa tal-Gvern, partikolarment mill-Ministru Camilleri, qed iwasslu sabiex is-sigurtà taċ-ċittadini tispiċċa taħt ħassib serju. Tani kif il-Police Officers Union ħarġu direttivi sabiex l-uffiċjali tal-Pulizija ma jagħmlux xogħol żejjed u ma jerfgħux pis li mhux responsabilità tagħhom sabiex jimlew il-vojt li qed iħallu l-uffiċjali tal-leża sabiex jobdu l-imsemmija direttivi. Dan kollu fil-waqt illi il-Korp tal-Pulizija itħabbat wiċċu ma' nuqqas qawwi ta' riżorsi umani bil-konsegwenza li diversi qases tal-Pulizija jispiċċaw ikollhom jingħalqu. Kriżi illi fl-aħħar ġimgħat ittaffettwa bil-kbir partikolarment l-Gżira Awċija b'ċertu lokalitajiet turistiċi jispiċċaw joperaw b'żewġ uffiċjali biss.